Il-Prim Ministru laqqa l-Kabinet fil-għoddu biex tkun diskussa s-sitwazzjoni fil-Libja. F'din il-laqgħa kien deċiż li wara l-iżviluppi li kien hemm Malta tirrikonoxxi b'mod uffiċjali l-Kunsill Transitorju tal-Libja bħala il-Gvern leġittimu. Il-Gvern Malti jaraf il-Kunsill Nazzjonali ta' Tranzizzjoni bħala il-Gvern tal-Libja. It-tielet, Gaddafi u l-familja tiegħu għandhom iħallu x-xena politika minnu fih. Mistoqsi minn One News Lorenz Gonzi qal li fadal ma' 11 persuna Maltija fi Tripli li talbu biex ikunu evakwati fl-imkien ma' numru ieħor ta' persuni minn diversi pajjiżi. Minn l-informazzjoni li għandna aħna hemm numru żgħir ta' Maltin li jista' jkun sa fejn nafu aħna fil-livell ta' isu bej 10-11 persuna, però hemm persuni oħrajn ta' nazzjonalitajiet differenti li talbu wkoll li jitilgħu fuq il-vapur Triva. U allura qegħdin ninkludu wkoll dal-grupp ta' nies li jixtiequ jiġu evakwati minn Tripli. Lorenz Gonzi qal li l-Gvern se jkompli joffri l-għajnuna biex persuni midruba fil-Libja jiġu Malta l-kura dejjem fil-limitazzjoni tal-pajjiż. Qal ukoll li l-Gvern huwa favur li l-assi friżati tal-Libja jmorru f'idejn il-Kunsill Transitorju, imma dan jista' jiġri biss meta jitneħħew is-sanzjonijiet internazzjonali.